dalgħodu ħal ġurament tal-ħatra tiegħu id-deputat Laburista Jean-Claude Micallef li ħa post l-ex-ministru Helena Dalli li issa qed isservi bħala Kummissarju Ewropew. Jean-Claude Micallef li għandu 32 sena ħal ġurament tiegħu bħala deputat fil-Kamra tar-Rappreżentanti fil-bidu tas-seduta tal-lum u ġie elett f'elezzjoni każwali fit-Tielet Distrett. F'diskors qasir, Micallef qal li jinsab eċitat li se jaħdem fil-Parlament. Id-deputat Laburista qal li hu se jibda vjaġġ flimkien ma' uġuh familjari fil-waqt li ħares il-qudiem biex iwettaq ħidma fejjida.